Skont statistika pubblikata tlieta mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, is-sena li għaddiet l-att ta' kumpaniji rreġistrati fir-Reġistru tan-Negozji għal finijiet statistiċi żdied b'1.2% biex bekk tela għal aktar minn 133,000 minkejja l-pandemija. Il-biċċa l-kbira tal-kumpaniji l-ġodda li ġew irreġistrati sena l-oħra kienu fil-qasam tal-kummerċ bl-ingrossa u bl-imnut. Dawn kienu jammontaw għal aktar minn 14% mit-total. Warahom jiġu l-kumpaniji involuti f'attivitajiet finanzjarji u tal-assigurazzjoni bi kważi 13.5%. Il-kumpaniji ġodda li operaw f'attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi kienu jammontaw għal ftit aktar minn 13%, filwaqt li dawk f'attivitajiet amministrattivi u tas-servizzi tas-sapport kienu jammontaw għal 8.1%. Min fost l-unitajiet ta' negozju l-ġodda li ġew irreġistrati sena l-oħra, il-maġġoranza l-kbira ta' aktar minn 97% jimpjegaw sa' 9 min nies. Ftit aktar minn 2% tal-kumpaniji l-ġodda huma ta' daqs żgħir u jimpjegaw sa' 49 ħaddiem. Dawk li jimpjegaw sa' 249 ħaddiem jammontaw għal 0.4%. Kien hemm punt ta' perċentwali ta' kumpaniji ġodda li ħadmu aktar minn 250 ruħ.